Partita tal-flimkien it-timijiet li okkupaw iż-żewġ estremitajiet tal-klassifika tal-kampjonat BOV Premier intemmet brebħa l-Hibernians li issa parzjalment waħedhom qed jokkupaw l-ewwel post. Fl-ewwel taqsima żewġ timijiet ħarġu aggressivi ferm bir-ritmu tal-partita jkun wieħed maġġel ħafna minkejja numru tentattivi kemm minn Mosta kif ukoll minn Hibernians wara 8 minuti kien il-plejer ta' Mosta ekani li taxxut bil-ballun jaħbad mal-minduda. Iżda Hibernians fetħu l-iskora xar minuti wara permezz ta' Grek li ta' ballun perfett lil De Gabriele u waħdu minn ġol kaxxa ma jfallix. 6 minuti qabel tmiem l-ewwel taqsima Mosta kellhom okkażjoni tajba minn free kick fil-limiti tal-kaxxa l-kbira wara azzjoni regolari fil-konfront ta' MMA iżda fajilla tefa' l-ballun driġġo l-barriera. 4 minuti wara l-bidu tat-tieni taqsima Hibernians skurjaw it-tieni gol tagħhom permezz ta' Dunstan Vella li minn taħt il-lasta ħasad lill-goalkeeper Jovicic u tefa' l-ballun fix-xibka. 6 minuti wara l-goalkeeper ta' Mosta Jovicic wetta' azzjoni regolari fuq Domorov il-kaxxa u Jay Grek minn 11 metru jagħmilhom tlieta. Fis-66 minuta gol ta' Domorov Hibernians tħassar wara l-assistent referee xejjer il-bandiera tal-offside. 3 minuti wara Jovicic ċaħat okkażjoni oħra ta' gol għall-Hibernians billi xelle fix-xut ta' De Gabriele bil-ballun jaqbeż bi ftit il-menduda. L-ewwel gol għall-Mosta wasal fis-86 minuta minn penalti moti minn Fajilla wara azzjoni regolari fil-kaxxa ta' Hibernians mid-difensur għall-Mejda. Fit-92 minuta Mosta naqsu d-distak b'gol ta' Duncan. Riżultat finali Hibernians li ta' Mosta 2 BOV player tal-logħba Jürgen De Gabriele ta' Hibernians, referi tal-partita Glenn Tonna.